Irridu nagħmlu mill-Partit Nazzjonalista partit żagħżugħ billi nagħtu liż-żgħażagħ aktar spazju u taħriġ biex japparteċipaw b'mod sħiħ fid-deċiżjonijiet politiċi ta' pajjiżhom. Qal is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley meta nieta l-programm ta' formazzjoni politika Future Leaders li se jitmexxa mill-Għażat. Clyde Pooley qal li l-ħsieb wara dan il-programm huwa tmemmin tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidher Dellija li jrid jiftaħ il-bibien tal-partit għal partiċipazzjoni ta' aktar żgħażagħ u qal ukoll li Future Leaders huwa wieħed minn diversi inizjattivi fil-proċess ta' tiġdid li qed isir fil-Partit Nazzjonalista. Wara deċiżjonijiet li ttieħdu fil-Kunsill Ġenerali ta' Mejju li għadda l-Partit Nazzjonalista niżżel l-età tat-tesserament għal 14-il sena u twaqfet il-feral ġdida ta' Team Start għal żgħażagħ adolescenti u qed jiġi assigurat li tal-anqas 14-il membru fil-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit ikun iż-żagħżugħ. Il-kap eżekuttiv tal-Għażat Rodri Gaġus qal li l-programm jinkludi sezzjonijiet interattivi dwar temi politiċi fosthom xi tfisser li tidħol fl-arena politika, kif tidher u titkellem fil-pubbliku konfidenza u tittibatti u kif tagħmel kampanja politika, kummentarju u analiżi politika. Dan il-programm ta' taħriġ għalkemm jiet organizzat mill-Fondazzjoni Għażat hemm ukoll il-kollaborazzjoni tal-Fondazzjoni Ġermaniża Konrad Adenauer fejn qegħdin ukoll se jagħtu l-għajnuna minn dak li huwa expertise min-naħa tagħhom. Imbagħad hemm numru ta' temi li dan il-programm ta' taħriġ se jkun qiegħed ikopri, eżempju kif jagħmel dawk l-ingredjenti kollha li jagħmel mexxej fil-ħajja politika. Il-koordinatur ta' Future Leaders Charla Bonnici qal li permezz ta' dan il-programm dawk li se jipparteċipaw f'dan il-programm se jingħataw l-opportunità ta' shadowing minn uffiċjali u politiċi fih dan il-Partit Nazzjonalista u ħidma prattika fih dan l-organi tal-partit u kif ukoll esperjenzi li jagħtu lill partiċipanti idea ġenerali ta' xi tfisser il-ħidma politika. Net News intant tkellem ma' Frederick Aquilina fuq kif ħares lejn dan il-programm u l-ħidma taż-żgħażagħ. Dan huwa training tajjeb li tibbilanċa bejn ħajja personali tiegħek u l-ħajja politika tiegħek. Huwa importanti wkoll li aħna żgħażagħ ikunu nistgħu u naraw x'inhu l-importanti għalina biex inkunu nistgħu wasluh lill-Partit Nazzjonalista. Yves Borg Bonello intant qasmet il-ħsibijiet tagħha fuq kif il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem biex iż-żgħażagħ tassew ikunu mrawmin biex jinvolvu bix-xieraq lilhom infushom fil-politika. Naħseb li inċentiva tajba ħafna għaliex jien personalment nemmen ħafna fil-vot 16. Iżda naħseb li mhux biss għandkom bżonn tatuna l-karozza għalmuna kif ħansuquha. U bekk naħseb li importanti ħafna l-edukazzjoni ċivika u mhux biss li nagħlmu liż-żgħażagħ kif jivvotaw imma kif ikunu ta' soul leaders tajbin huma stess. Future Leaders se jibda f'Novembru li ġej u jibqa' għaddej sa tmiem l-ewwel kwart tas-sena d-dieħla.